Sidna Ġesu Kristu sikwit nirreferu għalih bħala r-Redentur, il-Feddej. U ngħidu li Ġesu jifdina. Kliem popolari, però attwalment x'ifisser. Meta nitkellmu dwar il-fidwa, illum il-ġurnata forsi huwa daqsxejn diffiċli il għaliex kliem bħal fidwa kien jintuża meta fil-Imperu Ruman u allura fil-żmien meta nkiteb it-Testament il-ġdid l-sira kienu popolari ħafna. Infatti jingħad li nofs il-popolazzjoni tal-Imperu Ruman fi-żmien Ġesu kienu propjament il-sira. U kien isir traffikar u negozjar ta' nies li jinbjaw bħala il-sira. U allura biex wieħed ma jibqax il-sir kellu bżonn jinxtara mill-jasar. U dik hija propjament il-fidwa. Issa Ġesu meta kien postna darba minnhom preċiżament fil-Vanġelu ta' Mark, kapitlu 10, vers 45, jgħidilna eżattament il-għala ġie jgħix fostna fuq dil-art. Jgħidilna jiena ma ġejġ biex nkun moqdi, imma biex naqdi. U biex nagħti ħajti fidwa għal ħafna. Biex nagħti ħajti fidwa għal ħafna. Ġesu bil-mewt tiegħu fuq is-salib jiddeskrivi li nnifsu bħala il-fidwa tagħna. Li ħallas il-prezz kien mewtu stess biex aħna ma nibqgħux il-sira tax-xitan, ma nibqgħux maqbudin ikkatenati mal-vizzji u mal-passjonijiet ta' nfusna, ma nibqgħux fi stat ta' telfien, imma nkunu meħlusa minnu, mixtrin bid-demm tiegħu biex inkunu tiegħu. Jiena ġej biex nagħti ħajti fidwa għal ħafna. U allura l-Apostol Pawlu wkoll jgħid li bħalma hemm Alla wieħed, hekk ukoll hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Il-bniedem Kristu Ġesu li tali nnifsu bħala fidwa għal kulħadd. Ġifieri kull min jisma' l-Vanġelu, kull min jisma' din il-bxara tajba illi Ġesu ġie minn rajħ, ġie biex ikun il-fidwa tagħna biex ma nibqgħux taħt il-madmat kiefer tad-dnub u tal-kundanna. Kull min jisma' għandu iwieġeb għal din l-istedina illi attwalment hija aktar l-istedina, hija l-kmand, il-kmand tagħna biex aħna nduru lejh u nkunu salvati permezz tiegħu. Alla wieħed, medjatur wieħed. Għal darb'oħra naraw kemm il-fidi kristjana hija fidi esklusiva. Aħna nemmnu illi iva huwa permezz ta' Kristu waħdu u mhux ħadd ieħor, permezz ta' Kristu biss, illi l-bniedem jista' jiret il-glorja tal-ġenna. Ġesu nnifsu qal jien huwa t-triq, il-verità u l-ħajja, ħadd ma jiġi għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Għaliex permezz tiegħu il għaliex kien u waħdu illi wettaq il-fidwa tagħna. Għalhekk fl-ittra lill-Kolossin kapitlu 1 vers 13, Pawlu jgħidilna illi Alla l-missier ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu il-maħbub li fih għandna il-fidwa b'demmu, il-maħfra tad-dnubiet. Hawnhekk il-fidwa Pawlu qiegħed jiddeskrivija x'jiġifieri, xi tfisser għalina, ifisser illi bi Kristu aħna irċivejna il-maħfra sħiħa tad-dnubiet. Fitra oħra illi Pawlu kiteb lil kollega tiegħu Titu, Pawlu jgħid illi il-grazzja t'Alla issa għalmitna niġbdu l-ħażen u x-xewqat tad-dinja biex ngħixu bil-qies, bil-ġustizzja u bit-tjieba f'din id-dinja, nistennew dik it-tama mbierka, id-dera glorjuża tal-kbir, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu.
li tali nifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen. Għal darbohra Pawl qiegħed jispeċifika għaliex Kristu sar inkarnat, sar bniedem bħalna, jgħidilna illi tali nifsu biex jifdina minn kull ħażen. Il-ħażen ibedna u jifridna minn Alla, Kristu ġi biex ixejjen il-ħażen, jifdina minn joħroġna minn taħt id-dominju tad-dlam u jdaħħalna fis-saltna tiegħu. Hija saltna ta' ġustizzja, ta' sliem u ta' ferħ fl-Ispiritu Santu. Il-Kristjan jaraf li issa la darba jiena liberat, issa la darba li Kristu xtrani għalih innifsu, allura iva, issa għandi skop f'ħajti. U l-iskop hu biex jiena flimkien mal-aħwa l-oħra inkunu poplu partikolari tiegħu, imħeġġin għall-opri tajba. Meta aħna narfu kemm Kristu ħabna hekk li talu nnifsu bħala l-fidwa tagħna, allura aħna wkoll nagħtu lil nfusna lil Ġesu u hawnhekk tibda tinbena din ir-relazzjoni ta' imħabba bejnietna. Prattikament il-Kristjan isir sakrifiċċju ħaj lill-Alla. Sakrifiċċju ħaj. Kristu kien sakrifiċċju li ħa il-mewt għalina, issa aħna ngħixu għalih. Kif? Ġesu jgħidilna, intom ħbibi, jekk tagħmlu kull ma nordnalkom. Ġesu għallimna il-modija tagħna appuntu biex aħna nsibu il-milja tal-għena fih, fl-ubbidjenza tagħna lejh il-ħabna u ta' lilu nnifsu għalina.